Il-kriżi li hemm bħalissa fl-Isptar Mater Dei qed tkompli tiddomina l-aħbarijiet speċjalment wara weekend ieħor ta' pressjoni enormi fuq l-infermiera u t-tobba kaġun tal-management ħażin u n-nuqqas ta' pjanar min-naħa tal-Gvern. Kien ix-Shadow Minister għas-Saħħa Adrian Delija li tafadawl fuq din is-sitwazzjoni bir-reazzjoni tan-nies tkun waħda qawwija immens. Kollha jilmentaw fuq il-kriżi li tinsab fiha s-sistema tas-saħħa b'numru ta' pazjenti spiċċaw fi swali taħt l-art mingħajr privatezza ta' xejn. Persuna partikolari spjega li għalkemm hu mhux nazzjonalist u dejjem ivvota Labour ikkonferma li l-isptar qatt ma kien gravi daqs illum. Fuq Facebook huwa insista li lanqas saluqa ma kien hekk u semma każ riċenti fejn sab ma' wiċċu sala mimlija nies imħaltin nisa u rġiel u kull ma kellhom żewġ toilets biss li jridu jinqasmu bejn il-pazjenti u l-istaff. U insista li dan kollu huwa dovut għal popolazzjoni eżaġerata illi ma nifilħux għaliha. Kieku għadu l-Partit Nazzjonalista fil-Gvern tgħid kemm naqlawlhom stqar dan il-Partitarju Laburista, imma laqegħdin aħna kollox sewwa. Fil-kitba tiegħu stqar jien minix ipokrita, il-ħażin nibqa' ngħidlu ħażin, irrelevanti min jagħmlu, pajjiż erduh, dik hija l-verità. Kien hemm nies oħra li taħt l-istess post tad-deputati Adrian Delija spjegaw kif huma qattaw xejn anqas minn 12 siegħa sabiex daħlu lil missierhom f'sala. L-emerġenza mifquha bil-barranin, tobba u infermieri maksim bix-xogħol u l-pazjent Malti jistenna mawweġ blu ġieħ, management bażwi. Oħrajn qalu li ferjatu tal-emerġenza ħallew żewġ tobba weħedhom ma' ammont enormi ta' pazjenti. Imbagħad kien hemm raġel li spjega kif il-mara tiegħu kellha bżonn operazzjoni żgħira li ma tieħux aktar minn nofsija. Nirċievu appuntament għall-outpatient għall-24 ta' Lulju, 3 xhur oħra. F'dawn iċ-ċirkostanzi aħna ma stajniex inkomplu bil-ħajja normali u l-uniku għażla li kellna kienet illi immorru privat bi spiża mhux żgħira għalina. Hekk spiċċa s-servizz tas-saħħa, inħallsu t-taxxi u ma nistgħux ninqdew.